Palma seħ fil-jiem illi għaddew f'ruling preċedenti, l-speaker tal-Kamra ta' Deputati Angelo Farrugia xeħet id-deċiżjoni fuq xi jiġri jew le fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi f'ħoġor il-membri tal-PAC. Dan kif fis-seduta tal-erba' l-Oppożizzjoni res qed talba għall-ruling lil speaker tal-Parlament sabiex il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa jixħed quddiem il-Kumitat illi preżentament qed jiskrutinija r-rapport tal-Awditur Ġenerali dwar il-kuntratt tal-Power Station tal-Elektrogas. Minkejja li d-deputati nazzjonalisti insistew dwar il-bżonn li Angelo Gafa jkun mistoqsi dwar ir-rapport u mhux dwar x'ġie investigat, il-membri tal-bord f'isem il-Gvern ma qablux. Kien għalhekk li kollox wasalant l-speaker illi minnaħa tiegħu insista li s-sedja ma titħolx biex tiddeċiedi dwar min għandu jiexed quddiem il-PAC. Iżda d-deċiżjoni għandha tkun tal-membri stess. L-speaker għal darb'oħra appella għal buon sensu biex id-deputati jippruvaw jilħu ftehim bejniethom qabel imorru għal vot maġoritarju. L-deċiżjoni finali dwar jekk ix-xhud imsemmi hawnhekk Angelo Gafa bħala kummissarju tal-Pulizija għandu xi jittella jiexed jew le tibqa' dejjem tal-Kumitat u jekk wara kull tentattiv jibqa' ma jkunx qbil, allura d-deċiżjoni tittieħed b'vot min-naħa tal-Kumitat. Is-sedja għal darb'oħra t-tenni dak l-intqal fil-passat kemm minna u kol minn speakers preċedenti. L-użu tal-vot maġoritarju u għantis biss fejn assolutament ma jistax jintlaħaq ftehim u allura jkun hemm impass. Hija fin-natura tad-demokrazija parlamentari li għandu jkun hemm sforz xar biex ġenwament jintlaħaq ftehim qabel ma kumitat imur għal vot fuq kwalinkwa materja. Angelo Farrugia stqarr ukoll li quddiem il-PAC jistgħu jiġu msejħa persuni mid-dipartimenti varji sabiex jiġu mistoqsija fuq nefqa u mhux investigazzjonijiet kriminali. Madankollu temm jgħid li fl-aħħar mill-aħħar il-Kumitat huwa dak li jiddeċiedi min jiexed quddiemu jew le.